Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Fil-programm ħadd l-aħbar immexxi minn Glenn Falzon fuq Xandir Nazzjonali, l-avukat Chris Cilja spjega kif jaqbel ma' riforma fl-inkjesti maġisterjali kif proposta mill-Ministeru għall-Ġustizzja u dan għal numru ta' raġunijiet, fosthom għax din se ssaħħaħ il-liġi relatata. Inti kif jista' jkollok inkjesta, rikors għall-inkjesta illi huwa ibbażat biss x'intqal f'dik il-gazzetta, x'intqal f'dik il-gazzetta, x'intqal ħafna minnhom għax gazzetti ma jkunu ġifieri ikunu media li qasija mainstream media, hemmhekk intqal li dak għamel hekk, hemmhekk intqal li dak għamel hekk u ftaħt rikors għall-inkjesta. Hekk niftħu l-rikors hekk għandu jkun. U spjega d-differenza bejn it-tip ta' provi li huma aċċettati bħala validi f'każ quddiem il-qrati tagħna għal dawk li l-qorti tal-maġistrati qatt ma tasal taċċetta. Irid ikun hemm illi inti jekk ħa tagħmel talba għall-inkjesta, irid ikollok bażi f'dik it-talba ta' provi li mbagħad huma produċibbli fil-proċess ġudizzjarju. Ammissibbli, le? Produċibbli, jiena x'qalet dak il-blog fuq ċikku, dak ħammur bih quddiem maġistrat f'kawża kriminali, jgħid li tmur tixxejjer, mela qegħdin fuq it-television jew qegħdin il-Monti. Spjega kif id-dritt taċ-ċittadin li jiftaħ inkjesta privata se jinżamm, iżda issa se tiddaħħal sistema li biha se jkun hemm aktar responsabilizzazzjoni ta' min jitlob inkjesta bil-maġistrat. Ir-riforma ma xekkilx id-dritt, però tirresponsabilizzah biex dak id-dritt jiġi użat, però mhux abbużat. Dr. Cilja jingħaqad ma' numru ta' avukati u esperti legali oħrajn li qed jaqblu ma' tibdil propost. L-avukat Ezekiel Bsajla li tkellem ma' News Saħħarjem spjega li din ir-riforma kienet ilha mistennija sew u se taqtal abbuż fil-waqt l-avukat Veronik Dalli waqt il-programm Sibt il-Punt spjegat kif din ir-riforma tagħti aktar drittijiet lill familji tal-vittmi u anke lill-akkużati b'tali mod li ssaħħaħ il-ġustizzja. Fost l-ħna li ħarġu kontra din ir-riforma hemm dawk mill-laqda estremista Repubblika u l-Partit Nazzjonalista bir-rappreżentant tagħhom Karola Kolina jgħid li r-riforma taġevola faxxa waħda tas-soċjetà. Ma dan ingħaqad Edward De Bono l-avukat tal-Kap Nazzjonalista li ħareġ kontra r-riforma x'issa se jiġu aċċettati provi konkreti biex tinfetaħ tal-inkjesta u mhux iżjed fuq dak li jkun qal xi ħadd x'imkien bħal f'xi ħanut tax-xorb. Saħtan fl-istess programm tax-Xandir Nazzjonali l-eks uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista Malcolm Mifsud qal li hu ħażin ħafna li tneħħiet il-preskrizzjoni tal-korruzzjoni tal-politiċi. Ħejna l-preskrizzjoni kontra l-politiċi. Jiġri dawn il-pulizija għaġla m'għandi għaġla ta' xejn. U l-Kummissarju tal-Polizija ħażin li tneħħi l-preskrizzjoni. Iva, ħażin ħafna.